Il-ġelat jibqa' ħelu popolari fix-xhur sħan tas-sajf, deżerta kiesħa magħmula minn prodotti tal-ħalib bi frott jew ingredjenti oħra. Biex jippromuovu l-ġelat is-soċjetà Filarmonika Biżebbuġa f'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali tal-istess lokalità organizzaw attività dedikata lil ġelat bl-isem ta' Festa Ġelati. Diversi stands bijaw prodotti tal-ġelat jew ħelu tal-friża, buħut minnhom servew il-ġelat flimkien ma' pasti, marshmallows u anke frott. L-attrazzjoni prinċipali f'din l-attività kien rekord tal-itwal ġelat f'Malta. Il-ġelat kien twil 100 pied li ġie verifikat minn ġurija apposta mibgħuta mill-Malta Records bi preżentazzjoni ta' ċertifikat bħala approvazzjoni. Il-qlieħ minn din l-attrazzjoni mar kollu għal Putting Cares. One News tkellem ma' dawk preżenti waqt Festa Ġelati f'Biżebbuġa. Tħobbu l-ġelat? Iva. Iva. Insomma, għaliex? Għax huwa refreskanti. Għax huwa tajjeb. Mara anzjana semmitilna wkoll żvantaġġ li għandu l-ġelat. Fih naqra sokkor. Bla dubju l-iktar ġelati għal qalb il-Maltin huma taċ-ċikkulata, tal-frawli u tal-vanilla. U li ma flavor top? Ta' ċikkulata. Strawberry. Vanilla. Ċikkulata u vanilla. Waqt din l-attività fost ħafna stands kien hemm ukoll uħud minnhom jesebixxu mudelli ta' dajes tar-regatta, mudelli tal-karozzi tal-linja li kienu jintużaw f'Malta matul is-snin moddija kif ukoll mudelli magħmula mill-ġebel. Festa Ġelati kienet mifruxa fuq jumejn is-sibt 13 u l-ħadd 14 ta' Lulju.